Dik li kellha tkun ġurnata xogħol normali għal Adrian Muscat spiċċat fi traġedja. Ir-raġel mill-Gargur miet fil-post fejn kien qiegħed jaħdem tard l-erba' wara nofsinhar fost niket kbir minn sħabu li kienu għaddejjin bil-ħidma fl-istess żona ta' Taqali. Din it-traċedja li ħasdet il-ħajja tar-raġel li waqa' minn għoli kienet xokk enormi għall-familja ta' Muscat. Net News u informat lil ħaddiem u missier ta' 4 tfal. Jidher li l-inċident seħ meta kien qed isir xogħol f'fabbrika li tinsab viċin il-Park Nazzjonali ta' Taqali. Ħaddiem ieħor ta' 35 sena mill-Imġar indarab fl-istess inċident iżda s'issa l-kundizzjoni tiegħu għadha mhux magħrufa. Fil-post issejħu l-pulizija, membri tal-protezzjoni ċivili u tim mediku mill-Isptar Mater Dei sabiex jassistu lil-vittma u minkejja l-isforzi tagħhom ir-raġel ġie ċertifikat mejjed fil-post. Il-Maġistrat Rachel Montebello ġiet informata bil-każ u ħatret inkjesta bil-pulizija għadhom għaddejjin bl-investigazzjonijiet tagħhom.